Utale aspetta tormentana, inquietat u battenna u kol mistoqsi, jajdenna, illi xdejħ, eżat, qed jibnu, u kol darba li jitħollu xi fellus ġeras u jmur biex jipprova jġib xi informazzjoni, min ikun qiegħed fuq is-sit, jgħidlu isma' aħna naħdmu biss qegħdin li m'għallem mhux hawn. Imma sitta kostruzzjoni hekk m'hemm ħadd li jkun responsabbli u batna lil Maja biex tistaqsi. Karl, bisija jgħed tisħaq li fuq il-post għax-xogħol dejjem ikun hemm nies li huma kompetenti għax-xogħol, x'qed tisħaq din il-ħaġa l-BCA? L-awtorità temmen illi kull xogħol, kull attività li tidħol fil-kostruzzjoni, jekk hux waqt il-lantijiet tax-xogħol jew le, għandu jsir b'mod iktar professjonali. Jew biex ngħid id-dritt ikun hemm in-nies kompetenti li huma kapaċi jaraw oltre minn dak il-bini partikolari biss. Veri bħalissa nista' ngħid illi dak il-mod tista' biss tilħu billi l-ewwel ħaġa tħares li il-programm edukattiv illi joffri l-pajjiż jiġifieri minn istituzzjonijiet differenti fejn jidħol kemm fil-livell professjonali kif ukoll fil-livell ta' kontratturi. Li waħda importanti erja importanti huwa li wieħed irid iħares li il-programmi edukattivi li qed jiġu proċessati matul is-snin illi jħarsu lej il-kostruzzjoni kif ukoll llum il-ġurnata għandha seħħ. Il-lan ta' xogħol huwa importanti għax ħafna mizminijiet xogħol li jirrigwardja l-lan jitlu ħafna attivitajiet varji u wieħed irid iħares lej x'inhu bażiku wkoll u jibda jkun ċert illi ir-riżorsi li qed jintużaw huma trejnjati. Firi training ħajamel importanza u kambjament kbir, kemm lill-kontrattur kif ukoll min qed joffri servizz professjonali li dak is-sit partikolari. Bekk nemnu illi matul iż-żmien l-istandard ħajolok.